li tpoġġi l-ħin kollu ħażin daqs li tpejjeb, jew kif ser jgħidu bl-Ingliż sitting is the new smoking. Dan kien wieħed mill-messaġġi f'attività fl-okkażjoni tal-Jum Dinji tal-Fiżjoterapija. Bejn San Ġiljano ta' Sliema l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Fiżjoterapisti organizzat eżerċizzju fiżiku mixja minn xnien l-indipendenza sax-xale. Matthew Camilleri, il-Viċi President tal-Assoċjazzjoni, argumenta dwar l-importanza li wieħed iżomm ruħu attiv. L-aħjar mod ir-riċerkaturi bħalissa biex twaqqaf ċertu mart u ċertu maladija li tista' taqbdek jekk ma tkunx attiv. Fil-fatt issa bl-Ingliż ħarġet saying ġdida li qed jużaw ħafna nies li sitting is the new smoking, il-problemi li jkollok tas-saħħa meta inti tpejjeb huma kbar daqs li tkun ma jkollokx attività biżejjed f'ħajtek. Stephen Lungaro mifsut li jmexxi kumitat li jiffoka fuq l-anzjani fih dan l-istess assoċjazzjoni irrimarka li għalkemm l-anzjani qed jgħixu aktar, l-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa tgħid li xorta jistgħu jibqgħu attivi. Let statement illi l-eżerċizzju u l-attività fiżika tnaqqas l-effetti ta' dil problemi tas-saħħa jew inkella tista' tibqa' tgħix ħajja tajba, normali għal tul ta' żmien jekk tibqa' attiv. Iżda kemm hu meħtieġ eżerċizzju biex tassew ngħidu li qed ngħixu ħajja attiva. Il-World Health Organization tippromuovi li wieħed jagħmel mill-inqas 30 minuta ta' attività moderata kuljum. Dejjem tista' ssib il-ħin nemmen li jew tqum naqra qabel, jew jekk inti jom toħroġ bil-pushchair bit-tfal u toħroġ fi xejn tippromuovi l-istess ma' tfal li jkunu attivi tfal. Aħna fortunati li għandna l-baħar warajna li tmur tomi attività importanti ħafna u jew ukoll parti mit 30 minuta ta' kuljum. Fejn jitlu l-anzjani dawn għandhom ikunu jafu sa fejn għandhom jaslu, fil-waqt li għandhom dejjem jikkonsultaw ma' fiżjoterapista. Il-guideline hija li timxi 10,000 bejn 8,000 u 10,000 pass kuljum. Imma fl-anzjani qiegħda ftit inqas u peress li ħafna anzjani kollhom problemi fiżiċi ta' intensitajiet differenti, aħna ngħidu li bejn 2,000 u 5,000 pass kuljum huwa tajjeb ħafna. Daw kollha li ħadu sehem fl-attività f'ta' Sliema ingħataw pedometer li jgħotti l-passi li wieħed ikun għamel. Bl-appell jibqa' li ngħixu ħajja attiva għal ġittana. Wieħed sempliċi ħafna uħorġu barra ħudu gost bil-kultura u bil-pajjiż li għandna u fl-istess ħin promuvi s-saħħa tagħkom stess.